Skont Odri Demikoli, uffiċjal ta' Infrastructure Malta u kandidata tal-Partit Laburista l-elezzjoni ġenerali li jmiss ma biex jissir għallim. Sosnid dan l-Union of Professional Educators fejn id-diskrivu ed laġir ta' demi bħala insult assolut lejom wara illi ija t-reklama fuq Facebook privat bxeng tal-matematika l studenti tal-Ir 6 u Form 1. ma privat, Itjinata ta' imkien aktar għajr f'kazini tal partit laburista. Kelli ma l-UPE saħ u ma jistaw xifmu għal li raġuni ija l-irwol ta' l meta miex kwalifikata biex tallem għax mandiex warrant ta' edukatriċi. U ma u li l-mentalità li etturi li l-pubbliku ġenerali illi kullħat jistajamela tal għallim professjonali Perċezzjoni falsa għal kollox li t-pogġi t-eddida fuq dan is settur diġa fraġli. Ġispiegat li jekk persona taftu tuża rutella ma' jfessirx li perijte, jekk tuża temperatura ta' deni ma' jfessirx li jinti infermieru da' stanti jhorjotta l lima Għal-stant fl-interess tal-edukaturi kollha f'pajjiżna, l-UPE isejħu l-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Carwana kif koll il-Konsil tal-Professjoni tal għalliema sabiex jieħdu l-passi neċessarji u jaqtaw dan l-abbus. Na fil waqt li jappellaw l partit laburista sabiex jordna lil kandidata de Mikoli twaqaf immedjatament din l-inizjattiva.